L-Arkivji Nazzjonali ta' Malta u l-Fondazzjoni għall-Arkivji Notarili iffirmaw ftehim dwar l-maniġjar tal-arkivju ta' reġistri notarili. Permezz ta' dan il-ftehim, il-Fondazzjoni għall-Arkivji Notarili se tkun qed tmexxi l-Arkivju ta' Reġistri Notarili waqt li dan jibqa' parti integrali mill-Arkivji Nazzjonali ta' Malta. Joe Nabela, l-President tal-Fondazzjoni għall-Arkivji Notarili, spjegat il-ħidma li wettqet il-Fondazzjoni fl-aħħar snin biex dan l-arkivju ikun imħares, magħruf u apprezzat. Qalet ukoll li l-Arkivji Notarili ħadmet biex ġenerazzjonijiet futuri ikunu malma fuq ċertu suġġetti li sfortunatament qed imutu. Bdejna ndaħlu suġġetti bħal l-intelligenza artifiċjali, ix-xjenza tal-kompjuter, l-engineering, bdejna ndaħlu dawn is-suġġetti kollha biex kemm jista' jkun l-arkivju ma narawx biss bħala post fejn inti jiġi riċerkatur jitlob volum joqgħod bil-qiegħda jaraw jgħidulek lura, imma jkun post ta' attività kontinwa, attività multidisciplinarja. L-Arkivista Nazzjonali Dr. Charles Farrugia ta' eżempju ċar ta' kif dan l-MOU se jkun ta' benefiċċju kbir għal dokumenti prezzjużi bħal poeżija, il-kantilena. Dan ovvjament ħajkun ifisser li dokumenti importantissimi li għandna f'dan l-arkivju bħal mija l-eqdem poeżija bil-Malti l-kantilena ta' Pietru Kaxaru se jkunu qegħdin jieħdu l-kura li jixirqilhom fl-ambitu fl-ambrella tal-Arkivji Nazzjonali. Waqt li kienet jippersjedi l-iffirmar tal-ftehim, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici tenna li ż-żewġ entitajiet jaqsmu l-istess għan, dak li jħarsu l-arkivji ta' pajjiżna u li dawn ikunu aċċessibbli. Il-pass li jmiss huwa il-ftuħ innifsu tal-Arkivju Notarili fil-Belt illi dik se tkun attività sabiħa ħafna illi diġà għandha kollox preparat u lest biex fil-ġimgħat li ġejjin inkunu nistgħu flimkien ingawdu il-pass li jmiss f'dan il-qasam tant sabiħ u tant li huwa l-qalb il-pubbliku Malti u kollu.